Kif taf int stess fil-ktieb Mustafa Baxxa ta' Rodi tiġi kundannata l-imġiba tal-ordni, kienet ħaġa spissa li l-Maltin jagħmlu dan f'kitbietom? Ma naħsibx kienet ħaġa faċli illi jiġu stampati kodba mod kritiku lejn l-ordni. Tantu hekk illi l-istamperija tal-ordni kienet tagħmel parti mill-palazz. Fis-sens kienet fil-palazz stess fejn kien jgħix il-Gran Mastru. X'kienet ir-raġuni? Ir-raġuni kienet illi kien hemm ċensura qawwija. Ma ninsewx illi l-istamperija tal-ordni kienet l-unika stamperija li kienet teżisti fil-pajjiż. Fil-fatt, naħseb huma rari pubblikazzjonijiet simili bħal ta' De Zoldanis, l-iktar li kienu forsi jippubblikaw kienu jiġu pubblikati fil-stamperija tal-ordni kienu per eżempju kodba ta' talb. Ifimni, ġifiri ma kienux ikunu pubblikazzjonijiet b'sens ta' kritika lejn l-ordni bħala tali.